Is-sena l-oħra l-ekonomija Maltija kibret b'9.4%, statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO u riet li s-sena l-oħra s-sena wara li faqqet il-pandemija il-ġid nazzjonali laħħaq ftit aktar minn 14 biljun u nofs euro. Dan ifisser kważi żieda ta' biljun u nofs euro meta mqabbel ma' sena qabel u nofs biljun euro iktar mill-2016 meta ma kienx hawn pandemija. Dan it-tkabbir ekonomiku li juri rkupru ekonomiku b'saħħtu juru wkoll ir-rata ta' tkabbir f'Malta kienet id-doppju tal-Unjoni Ewropea. L-NSO qal li l-fatturi ewlenin li waslu tkabbir ekonomiku tas-sena l-oħra kienu żieda fl-andament fl-oqsma tas-servizzi bħal ħwien u dawk tal-beħ bl-imnut. Kien hemm żieda wkoll fl-oqsma tas-servizzi finanzjarji u ristoranti. Intqal li dħul nett mit-taxxi fuq prodotti wkoll ikkontribwixxa tkabbir ekonomiku. Dan riżultat li l-beħ baqa' għaddej u d-domanda domestika kienet waħda qawwija anke waqt pandemija. Dawn iċ-ċifru uffiċjali sbieħ għall-ekonomija Maltija jsegwu rapport tal-Kummissjoni Ewropea li wara kif din is-sena stess l-ekonomija Maltija hija l-aktar waħda li se tikber fost l-Istati membri kollha. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea stmaw li sa nofs din is-sena Malta se tikseb il-livelli ekonomiċi ta' qabel il-pandemija. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea nnota li tkabbir ekonomiku f'Malta ġej wara xhur tajbin fl-andament ekonomiku s-sena l-oħra u l-qagħda tajba ħafna fil-qasam tas-saħħa li waslet għar-rilaxx ta' miżuri marbuta mal-COVID-19. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat li bħal kumplament tal-bqija tal-Ewropa, Malta ffaċċja sfidi bl-imxija fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra, speċjalment minħabba l-varjant Omicron, iżda tinsab ottimista li Malta se tibqa' tesperjenza tkabbir ekonomiku. Dan anke minħabba l-fatt li d-domanda domestika se tkompli tiżdied bl-ekonomija appoġġjata wkoll bl-implementazzjoni tal-pjan tal-kupru u reżiljenza ta' pajjiżna.